L-ewwel ta' Mejju beda jiġi ċelebrat internazzjonalment f'Pariġi fis-sena 1889. Dakinhar waqt l-ewwel Kungress tat-Tieni Internazzjonali Soċjalista kien ġie deċiż li jitfakkar l-ewwel ta' Mejju bħala jum il-ħaddiem. Il-ħaddiema dak iż-żmien irrealizzaw li jridu jingħaqdu flimkien biex jiġġieldu għad-drittijiet politiċi tagħhom u għad-drittijiet fuq il-post tax-xogħol. F'Malta mbagħad meta kellek l-irvellijiet tal-1919 u kien hemm l-ewwel qoti ta' tip ta' kostituzzjoni li tagħti ċertu poteri lil Maltin biex imexxu fuq ċertu livell, bdew jimbtu l-partiti politiċi. U fl-1920 nafu li f'Ottubru 1920 twaqqaf il-Partit Laburista, fil-fatt din is-sena qiegħed jagħlaq 90 sena mit-twaqqif tiegħu. F'Malta l-ewwel ta' Mejju beda jitfakkar 36 sena wara. L-istess nies fosthom John F. Marks, Paolo Boffa u Gino Muscata Zoppardi illi kienu strumentali biex iwaffqu l-Partit Laburista ħadmu sabiex jikkonvinċu ħalli pajjiżna jibda jiċċelebra wkoll dan il-jum. Qegħdin nitkellmu dan fuq aktar minn 90 sena ilu. Allura ċirkostanzi kienu ferm differenti, però kellek in-naħa tal-kottonera fejn kellek eluf kbar ta' ħaddiema miġburin hemmhekk, il-biċċa kbira minnhom li kienu jaħdmu fit-tarznari u hemmhekk kienu jmexxu l-idejat politiċi, l-idejat soċjali tagħhom li kienu strumentali biex twaqqaf il-Partit Laburista. L-Isla kien il-post li beda jiġi ċelebrat l-ewwel ta' Mejju. Jinġabru fil-każin Laburista ta' l-Isla u hemmhekk kienu jkantaw in-nijiet politiċi, speċjalment l-innu tal-bandiera ħamra li kien jissimbolizza il-partiti xellugin fl-Ewropa f'dik l-epoka. U f'Malta kien hemm żmien twil meta anke fil-Partit Laburista il-bandiera tal-partit kellha sfond aħmar u mbagħad bl-emblema tal-ħaddiem tal-raġel tax-xogħol li kien jirrappreżenta lill-ħaddiema tax-xogħol kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Dan kollu seħħ fl-ewwel 8 snin ta' twaqqif tal-Partit Laburista. Partit li minkejja li kien għadu biss fil-bidu tiegħu l-idea tiegħu kienu daqstant kuraġġużi għal kundizzjonijiet soċjali u reliġjużi ta' dak iż-żmien. Kellek dawn iż-żewġ forzi, element reliġjuż politiku u għandek l-element politiku tal-Partit Laburista fil-bidu tiegħu li qed jipprova imexxi dan il-messaġġ fil-ġurnali, kellhom ġurnali tajbin ħafna, il-Partit Laburista fis-snin 20 u 30 fejn kienu jħeġġu u jirrakkomandaw lil ħaddiema l-importanti li jqumu jirrealizzaw li jekk jingħaqdu flimkien setgħu xi darba imexxu l-idejat tagħhom anke fil-gvern, kif imbagħad nafu li rnexxilhom jagħmlu wkoll fis-snin immedjati ta' wara t-Tieni Gwerra Dinjija fl-1947, meta l-Partit Laburista kien rebaħ l-elezzjoni dak iż-żmien kien immexxi mit-tabib Paolo Boffa kważi b'60% tal-appoġġ elettorali f'Malta u Għawdex. Storikament il-Partit Nazzjonalista kien kontra ċ-ċelebrazzjoni tal-ewwel ta' Mejju bħala jum il-ħaddiem, tant li fi żmien 30 il-Partit Nazzjonalista u l-Knisja kienu ħadwa qatta bla ħabel kontra jum il-ħaddiem. Dan kien iż-żmien tal-kriżi politika reliġjuża fejn il-Knisja ħarġet l-interdet fuq il-Partit tal-Compact fosthom il-Partit Laburista. Fis-snin ta' qabel u waqt it-Tieni Gwerra Dinjija l-attività politika ma jingħat iżda wara din reġgħet ħadet ir-ruħ. F'dan iż-żmien il-Partit Laburista ffaċċja wieħed mill-isbaħ perjodi tiegħu jgħid l-istoriku u awtur Joe Butch. Il-Partit Nazzjonalista kien għadu ħireġ minn disfatt għaliex fil-perċezzjoni tan-nies kienet li kienu wisq viċin il-faxxisti ta' Mussolini fl-Italja u l-opinjoni pubblika kienet ħafna kontra l-Partit Nazzjonalista fis-snin immedjati ta' wara t-Tieni Gwerra Dinjija u ħareġ fuq quddiem mod pożittiv ferm il-Partit Laburista immexxi minn Boffa u wkoll sintendi nies bħal Mintoff u nies oħrajn illi kienu taw nifs ġdid lill-Partit Laburista fis-snin immedjati ta' wara t-Tieni Gwerra Dinjija. F'dan iż-żmien Paolo Boffa derlu li kienu kun aktar għaqli għall-Partit Laburista li jiċċelebra l-ewwel ta' Mejju b'aktar kawtela. Hemm min jgħidlek ħal-lezzjoni li ma jerġax jingidem, ma jerġax ikollu xi dnub mejjed imdendel fuq bħalma kellu fis-snin 30. Però mbagħad fil-ħdan il-Partit Laburista Boffa kien qed jikber u kellek imbagħad l-element żagħżugħ li kien inkludi fost l-oħrajn il-Perit Domenico Mintoff li kien anke fil-kabinet tal-Prim Ministru Boffa tas-snin tal-1947. U Mintoff imbagħad kien
ħad deċiżjoni li jagħti spinta mill-ġdid lill-festa tal-Jum il-Ħaddiem fl-ewwel ta' Mejju. Nistaqsuh kif. U hemm dik l-ikla storika li kienet saret fl-1948 meta kienu nġabru daqs 30 żagħżugħ, kien hemm ħafna nies żgħażagħ fosthom u kien hemm min anke niftakar kien hemm Tony Pellegrini li kien attiv f'dan il-Partit Laburista dak iż-żmien imma kien man-naħħa ta' Mintoff li kien daq il-pjanu kienu kantaw il-bandiera ħamra waqt din l-ikla li kienet saret bejn il-ħbieb u li għalija kien attenda l-Periddu Mintoff. Wara l-isplit bejn Boffa u Mintoff fl-1949 il-Periddu minn Mintoff sar il-mexxej tal-Partit Laburista. Però mbagħad meta il-Perid Mintoff organizza sewwa ħafna il-Partit Laburista fuq linji moderni ħafna għal dawk iż-żminijiet, il-Partit Laburista kien rebaħ l-elezzjoni tal-1955 u beda wkoll hemmhekk iwettaq il-miżuri soċjali illi kienu wkoll simbolizzati fil-festa tal-ewwel ta' Mejju li allura l-Partit Laburista kien jiċċelebra f'Malta mill-bidu ta' snin 20. Gvern Laburista ta' dak iż-żmien kien iddikjara Jum il-Ħaddiem bħala btala pubblika. Fi snin mbagħad ta' snin 60 meta il-Gvern Laburista mill-ewwel ta' Mejju bħala Jum il-Ħaddiem kienu nġabru taħt l-umbrella jgħidu il-famuża espressjoni taħt l-umbrella tal-Knisja biex il-forzi reliġjużi u politiċi tal-lemin jinaqdu kontra il-Partit Laburista fil-famuż interdett li kien ġi impost fuq il-Partit Laburista fil-bidu ta' snin 60. Il-Partit Laburista ħadd mexxija tal-pajjiż wara l-elezzjoni tal-1971 u mill-Gvern huwa kompla jżid l-importanza għal Jum il-Ħaddiem. Il-Partit Laburista reġa' rebaħ l-elezzjoni tal-1976. Il-Partit Nazzjonalista issa fehem l-importanza ta' dan il-jum kważi 100 sena wara l-ewwel ċelebrazzjonijiet ta' Jum il-Ħaddiem. Fil-fatt wara li George Bush Oliver tneħħa mill-Partit Nazzjonalista fit-tmexxija daħal Edi Fenekadami. Kien propju f'dan iż-żmien illi nies bħal Louis Gallia u Ugo Mifsud Bornici illi mbuttaw il-qudiem il-proposta biex il-Partit Nazzjonalista jibda jfakkar ukoll l-ewwel ta' Mejju bħala Jum il-Ħaddiem. U llum sintendi l-ewwel ta' Mejju huwa ċċelebrat minn kulħadd bħala Jum il-Ħaddiem.